Fil-palazz tal-President, il-President George Abela u s-Sinjura tiegħu irċevew l-awguri tal-ewwel tas-sena mill-Prim Ministru Joseph Muscat u l-Gabinett. F'diskors waqt li kienet jirċievi l-awguri tal-Prim Ministru, il-President ta' Malta George Abela tkellem dwar il-ħidma li beda jagħmel il-Gvern din is-sena. Semma riforma tal-ġustizzja u kif il-Gvern irnexxielu mill-bidunet jibda jaħdem fuq din ir-riforma. U appella lill-Gvern sabiex ikompli jġib l-investimenti lejn pajjiżna kif diġà qed jagħmel. Dwar il-faqar f'pajjiżna l-President ta' Malta qal li kemm ilu President u ilu involut fil-Community Chest Fund seta' jara jmiżbideħ il-faqar f'pajjiżna. Il-President ta' Malta qal li ħafna drabi dawn il-persuni jispiċċaw fil-miżerja imma ma jkunx tort tagħhom. Il-President ta' Malta ringrazzja lill-Prim Ministru Joseph Muscat tal-kooperazzjoni li dejjem ħadmu biha filwaqt li awguralu għas-sena l-ġdida. F'diskors qasir li għamel il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li s-sena li ġejja se tkun sena importanti għal pajjiżna, hekk kif pajjiżna se niċċelebraw anniversarji tal-10 snin midħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea u l-35 anniversarju tal-ħelsien, il-50 anniversarju mill-Indipendenza u 40 sena mir-Repubblika. Il-Prim Ministru qal li dawn l-anniversarji jridu jaqdu lill-poplu Malti u Għawċi. Dwar il-miri tal-Gvern għas-sena li ġejja, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li se tingħata priorità biex jinġib l-investiment lejn pajjiżna. Barra minn hekk il-Gvern se jwettaq il-ħidma biex tkun indirizzata l-problema tal-faqar. Waqt li awguralu għal-futur, il-Prim Ministru Joseph Muscat irringrazzja lill-President ta' Malta għall-Presidenza dinjituża li mexxa biha f'dawn l-aħħar 5 snin. Intant il-President ta' Malta l awguri tal-Arċisqof ta' Malta Paolo Cremona u l-Isqof Awżiljarju Charles Cicluna. Fost temi oħra l-President ta' Malta u l-Isqfijiet tkellmu dwar il-fenomenu tal-immigrazzjoni illegali. L-Arċisqof ta' Malta Paolo Cremona irringrazzja lill-President ta' Malta għall-ħidma li wettaq bris il-Community Chest Fund u għall-Presidenza tiegħu tul dawn il-5 snin li għaddew.